Insellmulkom u natukom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn kif nagħmlu kull nhar ta' Ħadd fil-għaxija se nwaslulkom il-lezzjo divina dwar il-Vanġelu tal-liturġija ta' dan il-Ħadd, il-ħames Ħadd ta' matul is-sena. Ninsabu fil-Vanġelu ta' San Mark li qed jakkumpanjana f'dan iċ-ċiklu tas-sena B u f'dawn l-ewwel ħdud ta' matul is-sena nimxu ma' Ġesu fil-bidu tal-Ministeru Pubbliku tiegħu. Il-lezzju divina il-lejla sejra titmexxa mill-Biblista Monsinjur Lawrenz Xiberras. Se nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni, il-proċessjoni tal-bidu bil-kelma ta' Alla waqt li flimkien mal-kor inkantaw l-ewwel innu insejħu l-għajnuna tal-Ispirtu Santu, Spiritu Qaddis tal-Mulej. Spiritu Qaddis tal-Mulej, dawa lil-moħna lil-qalbna bismik, kun għalina s-ser milja ta' kull fer, għawi lil-qlubna Spiritu tal-paċi tal-elf, għallimna nħobu u nafru bl-arbit, ċedet wiċi l-art fejja minna l-mart. Ta' dawn il-awġ tal-amna farrakna bismik, tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex ngħixu ħajja fi-slim. Spiritu ta' mħabba bla qis, lilek f'oħrija min qalbna nagħtuk, flimkien mal-Missier ma' Ġesu l-Ħellis, lilkom kull fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda tal-Ispirtu Santu li jidawwalna ikunu ma'kom il-koll. Għandna kemm kantajna l-Ispirtu biex jidawwalna, jgħinna u jiddisponi lilna l-qalb minn tagħna biex nisimgħu l-kelma tiegħu u nħalluha l-kelma tiegħu tħalli l-frott fil-qalb minn tagħna. Iktar ma nagħtu vojtu spazju għall-kelma ta' Alla, iktar tħalli fina l-frott. Għalhekk Mulej, dawwal is-sensi tagħna, il-qalb tagħna biex tilqa' u taċċetta l-kelma tiegħu. U din it-talba nresqu ilek permezz ta' Kristu li jgħix bisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu u d-dixxiepli
ħarġu mis-sinagoga u baqgħu sejrin ma' ġagbu Ġwanni għand Xmun u Indri. Issa il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu bija. Resaq lejja, qabada minn ida u qajjima. U d-deni ħallija u bdiet isservihom. Fil-għaxija imbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. U quddiem il-bieb inġabret il-belt bi ħġara. U fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart. U ħareġ għad kbir ta' xjaten li hu ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. L-għada filgħodu kmieni qabel ma żerna ħareġ u mar f'post imwarrab u qatt hemm jitlob. Xmun u sħabu l-oħrajn marru jfittxuh. Kif sabuh qalulu, kulħadd jistaqsi għalik. U qalilhom, ejjew immorru band oħra fl-irħula ta' qrib ħalli nippritka hemmhekk ukoll, għax għalhekk ħriġt. U dar il-Galilija kollha jippritka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-Mulej. Inta tasam deserteri, iżda mhux se tmut bilaċ, jekk titbiet jien inħarsek, anke jekk ma tafx. Baranin isimu dak li tgħid u tara kif jifhmu. Tara l-ħaj la tibża xejn, dejjem quddiemek mixi nimxu flimkien fiha s-sinistri. Jekk intimxi fuq il-ħalel infdal bar ma terix, jekk intgħaddi min fost nirien ma jiġrilek xejn, jekk isib ma wiċċek bib l-infern u l-mewt kurreset lejk. Għaflin inkun hemm dejk fil-ħin la tibża xejn, dejjem quddiemek mixi nimxu flimkien fiha ssib mistri. Wimberkin intor għax salt nati ta'komi, imbirek min qed jibki llum għax qed jitgħamil ġdid, jekk mibeda u seblita ilu minħabba fija dan. Tkunu imberkin la tibża xejn, dejjem quddiemek mixi nimxu fl
din is-silta li għadna kemm smajna l-Vanġelu jiġifieri tkompli preċiż mas-silta li smajna il-ġimgħa li għaddiet, il-ħadd li għadda. Preċiż. Il-ħadd li għadda smajna li Ġesu kien fis-sinagoga, issa llum spiċċa s-servizz fis-sinagoga u ħanaraw x'ġara. L-ewwel nett, is-servizz, it-talb fis-sinagoga kif kien isir, x'kienu jagħmlu, x'għadhom jagħmlu il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-laqgħa tagħhom tibda bit-talb, bil-kant, imbagħad jaqraw silta ngħidula mit-Tora, meta ngħidu t-Tora jiġifieri xi silta mill-ewwel 5 kotba tal-Bibja, jew il-Ġenesi, jew l-Eżodu, jew il-Levitiku, jew in-Numru, jew id-Deuteronomju, silta minn dawn il-5 kotba. Meta ngħidu t-Tora, hekk iridu nifhmu xi silta minn dawn l-ewwel 5 kotba. Imbagħad jaqraw xi silta jew mill-kotba tal-istorja, jew mill-kotba tal-profeti, issir ngħidulu targum, kelma bil-ludi li tfisser l-ispjegazzjoni, l-omelija, imbagħad jagħmlu 18 talba x'mon esre u jgħalqu bil-barka bil-kelma tal-Alla. Issa Ġesu kien preżenti għal dan is-servizz u hemmhekk nafu x'ġara. Kien hemm wieħed li kellu kien ix-xitan fih, fixklu u Ġesu għamel il-miraklu. Spiċċa s-servizz u Ġesu flimkien ma' 2 mid-dixxipli ħarġu mis-sinagoga u marru fid-dar ta' Pietru, ta' Xmum. Mis-sinagoga sad-dar ta' Pietru kull ma hemm letteralment 4 minuti mixi, jekk hemm 4 minuti, għax qrib ħafna ta' xulxejn. Illum minflok is-sinagoga ta' żmien Ġesu li dwarha qegħdin nitkellmu, hemm oħra tar-4 seklu. Min mar l-art imqazza jaf għalfejn qiegħed ngħid. Kolonni kbar, bojot, kapitelli, is-sinagoga Rumana, però din mibnija fuq is-sinagoga ta' żmien Ġesu. Infatti il-ġebel jagħmel id-differenza bejn is-sinagoga ta' żmien Ġesu u s-sinagoga din tar-4 seklu. Hemmhekk grazzi għal patrijiet Franġiskani kien għamil lejla wieħed iqaddis u jiġbor għall-art imqazza. Hemmhekk saru ħafna skavi u ħarġu riżultati meravilja. Jiġifieri kollox kemm mirdum u ħarġu il-pjanti, il-qisien, id-djar, it-toroq kemm kienu wisgħin ta' żmien Ġesu. Min imur jalla jifqu il-gwerer ħalli nerġgħu nibdew immorru jista' jikkonferma dan li qiegħed ngħid. Mela Ġesu joħroġ minn din is-sinagoga, hija l-istess sinagoga ħanfakkarkom li fil-kapitlu 6 ta' San Ġwan għamel dak id-diskors kbir dwar l-Ewkaristija. U jgħid San Ġwan, jgħid Ġesu dan id-diskors qalu fis-sinagoga ta' Kafarnaum. Qegħdin fir-raħal kfar raħal Naum u ġiet Kafarnaum kelma waħda. Allura joħroġ
jaqsam it-triq u jgħidulu li fid-dar ta' Xmum Pietru hemm mara marida, il-mara ta' Pietru. Nagħmlu żewġ osservazzjonijiet. L-ewwel, kien jum is-Sibt. Għalhekk kien hemm is-servizz fis-sinagoga, imma f'jum is-Sibt mhux projbit u hekk għadu sal-lum mhux projbit li timxi kemm trid f'jum is-Sibt. Madwar ftit inqas minn nofs mejl mixi. Imma mis-sinagoga sad-dar ta' Pietru ma kienx hemm daqshekk mixi, mela Ġesu seta' jagħmel din il-biċċa xogħol. Imbagħad hemm osservazzjoni oħra ta' min jagħmel għax il-Vanġelu jgħid ara ħarreġ sewa issa il-mara ta' Xmum kienet fis-sodda malajr qalulu bija, se nitkellmu fuq il-kelma malajr jew minnu fih. It-tieni osservazzjoni. Ġesu kif qalu l-isma' hemm dik il-mara. Ejja, din kif inhi. Fl-istess kapitlu ftit qabel ma ninsew għax qalulu il-mara il-mara ta' Xmum. Ma ninsewx illi ftit qabel Ġesu kien għadu kemm se jaħlu l-Xmum Pietru għal warajh lilu l-ħoħ l-Indrija u marru warajh. Ma ġa kienet għamet ċerta familjarità bejn Pietru, Indrija u dan Ġesu. Iba jiena ġejt warajk. Għax il-Vanġelu meta jitkellem mis-sejħa jgħid minnu fih ħallew kollox u marru warajh. Iba jiena ħallejt min jaf seta' ħallilu x'vapur seta' ħalla Pietru. Ma li kellu ħallih u mar wara Ġesu. Iba allura issa qegħdin nitolbok tfejjaq li l-omm il-mara, kienet nibtet familjarità imħabba kbira bejn Ġesu u bejn Pietru u Indrija u Ġakbu u Ġvanni qalulu. Mela dawn iż-żewġ osservazzjonijiet. Jum is-Sibt Ġesu seta' għax ma kienx hemm bogħod u t-tieni osservazzjoni din il-mara. Ġesu diġà kellu ġibda mħabba u Pietru kien diġà beda jimxi isegwi lil Ġesu. Issa, għandna mara. Ħan irraġunaw b'dik il-mentalità, x'hekk iridu nifhmu l-Vanġelu, dak iż-żmien. Skużawni intom in-nisa li hawn qudiemi, skużawni. Dak iż-żmien. Kif kien ir-raġunament dwar mara? Min wieħed baxx ħafna. Lanqas ix-xhieda tagħha l-qorti ma kienet torbot għax mara. Raġunar żbaljat. Imma l-aħwa dannu Ġesu tagħna tafux. Qal Ġesu dak ma kienx jgħod iktar dak ir-raġunament. Pereżempju f'San Mark għandna eżempji oħra. Il-mara li kanila minna xejn li qrajnija din is-silta fil-Qudiesa. Għax fil-Qudies ta' kuljum, siltet minn San Marku wkoll qegħdin naqraw. Dik il-mara li kanila 12 sena bit-tnixxija tad-demm tmiss it-tarf tat-talit dawk l-oqgħod sitt jgħidulu bil-ludi u fieqet. Hemm ukoll dejjem skont San Mark mara laqqas kienet ludija Siro Feniċja binta maħkuma mix-xita, għajtlu fejja u fejjaqa. Jiġifieri r-raġunament ta' żmien Ġesu dwar l-għażla għal Ġesu ma kienx jgħod. Issa b'mod simboliku dik il-mara marida fis-serata il-mara tal-Antik Testament Iżrael
marejt. U għax marejt jien ħtieġ l-għajnuna u l-ħtieġa ta' Ġesu biex ifejqek. Iktar, din il-mara deni u fis-sodda għax id-deni hekk jagħmellek. Mela bid-deni indisposta ma tista' tagħmel xejn. Ma tistax taqdihom. Ipparalizzata. U f'sens spiritwali issa din il-mara marida għadna fl-Antik Testament il-bniedem il-qadim li għandu bżonn l-għajnuna ta' Ġesu. Għandu bżonn dak li ġej ifejjaq ir-ruħ u ifejjaq il-ġisem. U Ġesu malajr għalulu bija. San Mark, din il-kelma minnu fieħ jew malajr li tfisser l-istess, San Mark jużaw 41 darba fil-Vanġelu. Malajr għalulu bija. Iktar mill-istat ta' din il-mara, ġifiri li kienet marida u il-mart wassala fejn wassala fuq is-sodda, Ġesu iktar mill-marda kien jimportaħ mill-persuna. Individwu. Persuna li tenħtieġ l-attenzjoni u l-kura tiegħu. Ġesu ma jinteressax min inti xani, sinjur, jew fqir, ma jinteressax. Ma jinteressax Ġesu inti x'ta nazzjon jew nazzjon. Il-poplu ludi minn għaleħu biss ħajsalva, ħadd ieħor huwa pagan, goj, kif semmejtilkom dik il-mara Siro Efremita, ma jinteressax. Ma jinteressax Ġesu jekk intix bniedem ta' studju, ta' kultura, olja, jew nkella wieħed illetterat. Għal Ġesu dan ma jeżistix. Ġesu hemm persuna. Hemm mara marida. Dik il-persuna teħtieġ l-għajnuna tiegħu. U Ġesu jgħid il-Vanġelu resa lejja. Sa nfissru. Qabada min ida u qajjima. Resa lejja. Ġesu darba għalinna, f'Mark stess għalinna, it-tabib ma jaħtiġux dak li huma f'saħħithom ta' b'saħħithom iżda l-morda. Din marida minn bżonn nersaq lejja. M'hemmx argumenti. Inkella xejn inkun ġejt hawn jien. Din il-missjoni tiegħi. Hemm bżonn li nersaq lejja. Resa lejja. Mhux biss ara l-ġesti ta' Ġesu, mhux biss resaq lejja. Qabada min ida, hawnhekk hawn ġest illi l-poplu ludi mod speċjali ir-rabbini ma kienx jinżlilhom, ma kienux jittollerawh. Kif int rabbi, inti ta' pożizzjoni għolja toħroġ idek biex taqbad dik li ta' mara marida. Sa fil-Vanġelu ta' San Mark għandna 3 eżempji oħra bħal din ħanaqrawhomkom. Din aqwa din, wieħed imġiddem, ħwina ċajta. Imqanqal mill-ħniena Ġesu mettidu fuqu u messu. X'waħda din. Issa skont il-Levitiku, ġifieri l-iskrittura
it-tielet ktieb, Ġenesi, Eżodu, Levitiku, dak il-ktieb li fih ħafna liġijiet. Mhux biss tmiss, mar tersaq lejn wieħed marit b'din il-kwalità ta' marda, int awtomatikament titniġġes. Għalhekk dawn in-nies li kienu morda kienu jgħixu l-bogħod u meta jisimgħu jew jaraw il xi ħadd ġew lejhom jirisaq lejhom, il-liġi kienet tgħid li huma jridu jibdew jgħidu aħna mnitsa tersaqx lejna. Aħseb u wara tmissu. Aħseb u wara tmissu Ġesu. Ġesu, qed nagħti l-eżempji jien biex meta nfakkarkom fl-imess dik il-mara. Skont San Mark, Ġesu wieħed marit messu. It-tieni eżempju. Tfajla mejta, dejjem San Mark, kapitlu 5. Ġesu jaqbdilha ida u qalilha Talita qum. Jaqbdilha jdejja. It-tielet eżempju. Ġesu jfejjaq wieħed bi spirtu ħażin. Ma Ġesu ħanikwota jaqbdu min idu u iqajmu. Mela, meta Ġesu qabad tgħid il-mara ta' Pietru, ma kienx darba biss li jagħmilha f'ħajtu Ġesu kemm dam jippriedka ta'. Għax kif qedtilkom Ġesu kellu persuna bħal Papa l-aħwa, il-Papa għandu persuna, għandha bżonn l-attenzjoni, għandha bżonn min jikkurah, min jgħidilha kelma ta' faraġġ. Mena resaq lejja, qabada min ida u t-tielet u qajjimha. U qajjimha. Minn fuq dik is-sodda. Daqshekk f'dik is-sodda. Daqshekk deni. Issa nirritorna ftit għall-oriġinali il-Grek. Il-Grek il-verb qajjimha gejro huwa l-istess verb ta' qawmien tiegħu l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Meta Ġesu hawnhekk meta dik il-mara qajjimha diġà qed jagħti ħiel indikazzjoni tal-qawmien tiegħu mill-imwiet mingħajr ma jgħidilna, imma l-istess verb li l-Evanġelista Mark juża meta Ġesu qajjem il dik il-mara huwa l-istess verb tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Araw ir-rabta. Ir-rabta. Mela resaq lejja, qabada min ida u qajjimha. U r-riżultat, xejdina l-Vanġelu. U id-deni ħallija u bdiet isservihom. Id-deni ħallija. U hawnhekk ħudu tidher issa dan huwa l-ewwel jiem ta' Ġesu fil-ħajja tiegħu ta' pubblika, l-ewwel jiem. Jekk mhux l-ewwel wieħed, imma fil-bidu kien għadu Ġesu tal-missjoni tiegħu. Allura hawnhekk deret il-qawwa ta' Ġesu. U mingħajr ħafna storbju u ħafna għajjat, l-effett ta' Ġesu der dritt. Ħanfakkarkom fi storja oħra tal-Antik Testament. Tafu l-istorja meta l-profeta Elija rid jagħmel imħatra biex juri ħafna nies li Alla tiegħu huwa veru, oqtlu l-annimali u taqabdu xin-nar jitolbu lill-Allat ħalli jekk jinżel in-nar fuqhom jinżel in-nar ikun il-veru Alla. U l-ktieb din il-ġira jgħidu dak il-qassis imbdew jgħidu u jolew joqomsu u waslu biex iqattu ġisimhom biex l-Allat jisimgħuhom. Imma bil-Malti ngħidu nejnenini. Ara kontra hawnhekk dawk għajtu ħafna. Imma l-Allat tagħhom hawnhekk Ġesu mingħajr ħafna storbju mettidu u l-effett u d-deni ħallija. U t-tieni u bdiet
isservihom. Bdiet isservihom. Bdiet taqdihom. Issa fis-servi fit-Testament il-ġdid ifisser ukoll tħobb bil-fatti. Ġesu ħobb u ħabbitu għax Ġesu u Alla huwa imħabba. U Ġesu qalu bejn il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Imma xi ħaġa oħra importanti bdiet isservihom fl-oriġinal huwa dak li ngħidulu imperfett, bl-Ingliż ngħidulu ing, xi ħaġa kontinwa, singing, dam ikanta, eating, kellu jokla pranzu kbir, dam jiekol, dam jimlija din, Essek ukoll dan bil-Grek kif inhu miktub, titħku xejn dik hu. Bil-Grek imperfett, ġifieri il-mara fieqet u damet isservihom dik li mħabba b'dik id-delikatezza. Ir-riżultat, il-grazzi li jien Ġesu fejjaqtni u tajtni s-saħħa. Mena għalulu bija, resaq lejja, mettidu, ħallija id-deni u bdiet isservihom. Marbut, kollox marbut mal-persuna u l-qawwa tal-kelma ta' Ġesu. Din hija l-ewwel xena. L-ewwel xena. Ħanaraw x'ħaniw. Fadlinna. L-ewwel xena. Issa il-Vanġelu. Mela u bdiet isservihom. Issa, it-tieni taqsima. Fil-għaxija imbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu il-daw kollha li kienu morda jew kienu maħkuma mix-xitan. Nibdew. Fil-għaxija waħda finżul ix-xemx. X'irid jgħidilna Marku b'din l-espressjoni? X'irid jgħidilna? X'irid jgħid? Irid jgħid li għadda jum is-sibt. Għax il-poplu lugdi għadu sal-ġurnata tal-lum. Il-ġurnata tibda inżul ix-xemx fil-għaxija jekk jibdew jidru l-kwiekeb mela lesta l-ġurnata, għaddit il-ġurnata, bdiet ġurnata oħra. Kieku issa għal poplu ludi issa l-lum bħalissa m'għadux jum il-ħadd huwa jum it-tnejn. Għax il-ġurnata jibdew minn fil-għaxija. Mena San Mark qed jgħidilna fil-għaxija finżul ix-xemx, mena għadda jum is-sibt, mena nista' naħdem, mena nista' nimxi kemm irrejt, mena nista' nġorr. Kollox huwa projbit f'jum is-sibt, għadda jum is-sibt, mena nista' nagħmel dan. Mena allura għadda jum is-sibt. U billi kienet xterdet l-aħbar li Ġesu fejja il-din il-mara, ekku allura r-riżultat. Ħadulu qudiemu il-dawk kollha li kienu morda u maħkuma mix-xitan. Hawnhekk ħuti għandna ċaqliqa. Ġesu ma baqax fid-dar ta' Pietru ma ħareġ barra jum is-sibt. U allura n-nies rawh u ħadulu. Hawnhekk issa għandna speċifikazzjoni, distinzjoni ta' żewġ kwalitajiet ta' mart. Morda
u t-tieni kwalità maħkuma mix-xitan. Hemm differenza. Qed jagħmilha San Mark mhux jien. Morda u maħkuma mena fil-kelma morda. Issa nsibu iktar eżempji. San Mark qiegħed jgħidilna speċifikament mart estern, mart fil-fiżiku, fil-ġisem. Maħkuma mix-xitan, hawnhekk San Mark qed jidħol iktar, jispeċifika iktar mart spiritwali. Għaliex ħut il-eżies min jgħix fid-dnub ikun maħkum, ikun skjav, m'għandux libertà. Il-vizzi għax maħkum mix-xitan rebħu huma fuqu. Hawnhekk San Mark qed jgħidilna quddiem Ġesu ħareġ barra f'bib il-belt, issa nitkellmu minn bib il-belt, u ġabulu quddiemu dawn iż-żewġ kwalitajiet ta' nies morda, ta' nies morda. Il-persuna ta' Ġesu. Dak Ġesu illi ġie biex jgħidilna li waslet l-era dak li kienu jistennew il-Messija. Quddiem il-bieb, bib il-belt, inġabret il-belt beħġara, hawnhekk hawn dik ngħidula hyperboli, esagerazzjoni, ġifieri ma ħafna nies marru hemmhekk fid-daħla tal-bieb biex tidħol il-ġewwa mill-bieb, il-ġewwa mill-belt, għax kien hemm Ġesu. Fil-għaxija il-paġna nqarbet fil-għaxija. Ġesu qiegħed hemm għal kulħadd. Ġesu m'għandux ħin. Mhux ħajamel għażla filgħodu, f'nofsinhar jew fil-għaxija. U fejja ħafna morda minn kull xorta ta' mart. Issa San Mark fil-Vanġelu isemmilna ħafna mirakli ta' mart fil-ġisem. Per eżempju, wieħed mutu, Mallem, ġibtlek il-libni għax għandu spirtu imbikkem ma jitkellimx. Kapitlu 9. Nesomja, imbagħad ġibulu qudiemu wieħed ama minn twelidu u Ġesu bifejja. Kwalità oħra ta' mart fil-ġisem, torox u muti, kif kien għadu miexi ġibulu wieħed trux u mutu. Mara milwija bil-paralisi, kien hemm mara li kien ilha 18 sena bi-spirtu li kien imarrada, kienet milwija ħafna u ma kienx tista' tieqaf dritta u Ġesu ifejjaq dal-kwalità ta' mart. Eżempju ieħor, epilepsija, Mark kapitlu 9. Għallu ġibulu quddiem, għallu ibni maħkum. U kull fejn jaħkmu x-xitani sabtu mal-art. U joħroġ ir-rawwa minn ħalqu u jgħazza sninu u jibbies fejqu mart fil-ġisem. Mbagħad il-Vanġelu jgħidilna u ħareġ għad kbir ta' xjaten. Mhix ċajta tafux. U mhux biss ma kienx iħallihom jitkellmu, hawnhekk issa ngħidu kelma oħra. Numru kbir ta' xjaten.
Ġesu jillibera, Ġesu jeħles, Ġesu jagħtik il-paċi fil-qalb tiegħek. Għaliex ħuti kif qedna minnu maħkum mill-vizzi ma jibqax tiegħu innifsu. Int tagħmel ċerti affarijiet laqas tkun taf li qed tagħmilhom, konxju minnhom, għax int maħkum, int skjaf, int imxekkel. Immax ma kienx iħallihom jitkellmu Ġesu wara li jagħmel il-miraklu. Għaliex Ġesu ma rridx li minħabba dawn fil-bidu tal-missjoni tiegħu il-mirakli li kien qiegħed jagħmel ifixkluh mill-missjoni tiegħu. Għandna eżempju ieħor wara l-miraklu ta' tkattir tal-ħobs, kapitlu 6 San Ġwan, jgħid in-nies ridu jagħmluh sultan, imma Ġesu warrab waħdu lejn il-għolijiet. Allura anki hawnhekk ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min hu biex lil Ġesu ma jfixkluhx fil-missjoni għadu jibda popolarità żejda. Ħalluni ħanaħdem waħdi, ħalluni ħanxandar il-Vanġelu. Mela ħuti din hija t-tieni parti. Bdiet ġurnata ġdida, inżul ix-xemx, ġabulu l-morda fil-ġisem, ġabulu morda għax minnu maħkum mix-xitan u marrit u Ġesu fejjaqhom. Tawhom is-saħħa fil-ġisem u tawhom il-paċi fil-qalb tagħhom. It-tielet kwadru u l-aħħar wieħed. Il-għada fil-għodu kmieni, aħna, ħin ieħor, il-għada fil-għodu kmieni, ġifieri kieku jkollna ngħidu x-ġurnata kien il-ħadd bħallum, Sunday fil-għodu kmieni. Qabel ma żernaq, żewġ dettalji oħra, fil-għodu kmieni żernieq, qabel ma żernaq, x'għamel Ġesu? Qam, ħareġ, mar f'post imwarrab u qgħad hemm jitlob. 4 azzjonijiet oħra. Fil-għodu kmieni. Hija l-istess espressjoni tal-qawmin ta' Ġesu. L-ewwel jum tal-ġimgħa fil-għodu kmieni. Qam, ħareġ, mar f'post imwarrab u qgħad jitlob. Hemm ktieb, wieħed hemm madwar it-talb tal-Lut. It-tħejjija li għandek tagħmel qabel ma tibda titlob. U hemm espress miktub li qabel ma wieħed jitlob għandu jieqaf għal ftit mumenti, jiskot, jimmedita, il-kelma bil-Ludija kavana. U Ġesu, għara kemm qiegħed preċiż, fil-għodu kmieni waħdu għadda minn dan il-proċess ta' talb. F'relazzjoni ma' Alla missieru. Ħareġ f'post imwarrab, hemm min ittraduċija deżert. Waħdek. Mhux titlob u t-television miftuħ ta' dak mhux talb. Waħdu. Il-Lut qabel ma tibda titlob ħadd tibda s-salmi, iqaf ftit mumenti, minuta 2. Tbattal waħdek
ħatitkellem mal-Imgħallem, ma' Ġesu, waħdu. Issa San Mark jippreżentalna iktar il-Ġesu f'okkażjonijiet oħra jitlob waħdu mhux hawnhekk biss. Għalhekk sabeħ il-Vanġelu. Pereżempju f'Betsajda, ftit il-bogħod minn Kafarnaum. Betsajda tfisser Bet, id-dar, sajda, tas-sajjieda. X'qalilna San Mark wara li sellmilhom u ħallihom u tela fuq il-għoljiet waħdu biex jitlob. Ċaw, morru, ħalluni waħdi. Tinkwitawniex biex jitlob. Din oħra din qawwija ħafna. Din hemm spjegazzjoni fil-Ġetsemani. Wara li kien għamel l-aħħar ikla, il-ħamis fil-għaxija, sewwa, waslu f'qasam jismu Ġetsemani u qal lid-dixxipli tiegħu imperativ, kmand, oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm jien immur waħdi nitlob. Ġifieri Ġesu dawn il-mumenti ta' talb kien jagħmilhom. L-istess hawnhekk kif qedna bdiet isservihom, anki hawnhekk għad jitlob prosewħu maj fl-imperfett, jiġifieri dam jitlob. Ħalluni bi kwieti. Tbattal mill-ħsibijiet tiegħek. Dam jitlob. U hawnhekk allura u t-tagħlim mhux hekk. Tal-importanza u tal-ħtieġa Ġesu. X'ippurtah min-nies, x'ippurtah żija ġurnata xogħol qudiemu, imma bħalissa ħejn li ninaqat ma' Alla missieri. Issa xi trid tagħmel? Kellu is-supporters, kellu x'mon Pietru mar sabu, fejn mort. U għallu sabiħa, din sabiħa ħafna. Kif sabu? Għallu, kulħadd jistaqsi għalejk fejn mort. Kulħadd jistaqsi għalejk, kemm sabiħa din l-espressjoni. Tistaqsi għal Ġesu. Ifisser li n-nies ta' Kafarnaum, għax aħna Kafarnaum din, sinagoga ta' Kafarnaum, id-dar ta' Pietru, Kafarnaum, ħdejn il-baħar. In-nies ta' Kafarnaum urew xewqa li Ġesu joqgħod magħhom, joqgħod fosthom. U San Luqa jagħtina l-istess xena, jgħidilna hekk San Luqa, meta sebaħ ħareġ u mar f'post imwarrab l-istess. In-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh. Isemgħuha ġejja. Marru ħdejh. U rridu iżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom oqgħod magħna tħalliniex kemm hija sabiħa. Pietru jgħidlu kulħadd jistaqsi għalejk, fejn int, fejn mort. Mbagħad hemm is-salm jgħid jiena qed f'qalbi infittex il-wiċċ ta' Alla, jew wiċċek infittex mulej il-wiċċ ta' Ġesu. Fejn int qegħdin jistaqsu għalejk. Imma Ġesu iwieġbu u jgħidlu, ejjew immorru band oħra fl-irħula tal-qrib. Ħalli nippriedka hemmhekk. Ħalli nippriedka hemmhekk ukoll, kull kelma importanti, ukoll. Għax għalhekk ħriġt
Interessanti. Din il-kelma immur fl-irħula tal-qrejb, qegħdin fil-parti ta' fuq, il-Galilija, fuq. Mela allura għandna Kafarnaum, għandna Nazaret, għandna Kana, għandna Naim, għandna kollha fuq dawn idejn, għandna Tabor, għandna Ċesarija ta' Filippi, għandna l-10 bliet ta' pagani Dekapoli. Jiena rrid imur nagħlem għalhekk ħriġt, għalhekk ġejt biex nagħlem, għalhekk illum fit-tieni fit-tieni lezzjoni ta' San Pawl lill-Korintejn għandu dik l-espressjoni ta' San Pawl qawwija, ħażina għalija jekk ma nxandarx il-Vanġelu. Ħażina sa fl-iskrittura mazza il-kelma ħażin għalija tfisser ħafna ta' norbot idejja. Issa dan nxandar l-Evanġelu mhux jiena qassisin biss ta' il-ġenituru kollu għandhom obbligu kbir li jxandru l-Vanġelu ma' wliedhom. Hekk timxi l-kelma u l-eżempju. Ħażina għalija San Pawl dan jekk ma nxandarx l-Evanġelju u Ġesu jgħidilhom immorru fl-irħula tal-qrejb għax jiena għalhekk ġejt, jiena għalhekk ħriġt biex inxandar, biex nagħlem, ma nistax niskot. Il-Knisja għandha responsabilità enormi, ma tistax tiskot. Jippruvaw isiktuha, imma din hija missjoni divina. L-aħħar kmand li Ġesu ta' lill-Apostli qiegħed nikkwota San Mattew kapitlu 28, l-aħħar vers, morru xandru u għalmu il-ġinus kollha. Din l-aħħar kmand li ta' Ġesu lill-Apostli. Morru għalmu, morru xandru. Kellu raġun San George Preka jibni s-soċjetà tiegħu tal-mużew fuq it-tagħlim ta' fawx, tagħlim. L-ewwel jgħallmu tfal, flok xift wieħed tnejn, imbagħad mit-8 sa' 9 sija tagħlim huma l-kbar, nafx jennejt. Sija għalihom fid-9 jkunu għadhom il-mużew. Biex jitgħallmu, ma inti tista' tagħti minn dak li ma għandekx. Kan ilhom sentejn jagħmlu kors kbir minn professuri kbar, sa barranejn ġew ikellmuhom dan l-aħħar sentejn is-soċi tal-mużew. Nafx jennejt. Ma tistax tgħallem ma tkunx inti informat. It-tagħlim. Jiena ġejt ħalli nippretka, ħalli nagħllem, ħalli nxandar il-Vanġelu. Ħalli konkludi. Il-kelma ħut il-eżies, il-kelma. Min jilqalilkom jilqalili u min jilqalili jilqal minn batni, Ġesu. Il-kelma, it-tieni. Nippritka u nsejjaħ il-midin bejna għall-indiema. It-tabib ma jeħtiġuhx dawk li huma b'saħħithom iżda l-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ iżda l-midin bejn dan klem Ġesu ta'. It-tielet jixandar il-Vanġelu għalfejn biex jurik li huwa ta' ħajtu f'diek. Għax hekk ukoll bejn il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra, jagħti ħajtu b'fidwa. L-aħħar vers, ħan ikkonkludi, għaxara xaqal. L-ewwel qal jiena ġejt biex nippritka. Ma għax daqshekk biss imma ta' kif ikkonkluda l-Vanġelu? U dar il-Galilija kollha jippritka fis-sinagogi, plural, tagħhom u joħroġ ix-xjat. Jifieri ma qalilhomx biss għax biex tgħid ħafif. Qal li huwa ġie
biex jippriedka u xandar il-Vanġelu, dan huwa obbligu, ma qalx biss, imma mbagħad jikkonkludi dar il-Gallija kollha dawn il-postijiet li semmejtilkom, parti ta' fuq. Ma semmiġ Betlem, ma semmiġ Ġerusalem, ma semmiġ Ġeriko, dik il-parti t'isfel, il-parti ta' fuq qegħdin. Dar il-Gallilija kollha jippriedka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjatin. Ejjew nirringrazzjaw il-Ġesu għal din il-missjoni nobbli li huwa għandu, u ħut il-eżies inħossu r-responsabilità biex kull meta ikollna s-sejħat għat-tagħlim għall-kelma ta' Alla, aħna u wulidna nagħmlu kull mezz, kull sforz biex din il-kelma ta' Alla nisimgħuha, nilqawha u nħalluha tbiddilna. Ejjew issa nqumu bil-wifqa u nkantaw it-talba li għallimna Sidina Ġesu Kristu. Inti fis-smewit, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfirna id-nubi tagħna, aħfirna id-nubi tagħna, bħalma aħna l-koll nafru li l-min ħati għalina la dalix fl-ebda tiġrib, jisseħ isna min kull deni missirna. Il-barka ta' Alla tinżel fuqkom u tqaddiskom. Santo. Amen. Tina l-ħlewa tal-isna tas-sema biex il-ġieli jixralek natuk għal-panina li tader li tafer kif ħabezna nixtiequ nħobbuk qalbi mħazza ta' Ġesu liberik li tfal ġkejknin kebbes fina nar ta' mħabtek zomna miegħek imħadnin. Ixtiftina mill-jasa
biċmijek ta' suritna fil-farin bejt qalbi mazza ta' Ġesu liberik li tfal ġkejknin kebes fina jinnar ta' mħabtek zomna miegħek imħadnin l-aħar qatra ta' demek tajtilna Dan l-innu sabiħ tal-poeta nazzjonali tagħna Duncan Msajla, mużika ta' Giuseppe Caruana, innu l-qalb ta' Ġesu, dik il-qalb li minna ħarġet u tibqa' toħroġ tant imħabba għal bnedmin, nagħlqu l-lezzju divina tal-lejla. Spjega daqshekk interessanti minn Monsignor Lawrenz Xiberras dwar il-Vanġelu li smajna fil-quddies ta' dan il-ħadd minn San Mark, Ġesu illi f'Kafarnaum ifejja il-om il-mara ta' Pietru u lil tant morda oħra u mbagħad joħodna fl-iskola tat-talb tiegħu. Skola illi id-djoċesi ta' Għawdex ukoll tixtieq tkompli tintroduċina għalija b'mod partikolari b'dan il-pjan pastorali ta' din is-sena marbut tant mat-tema tat-talb tqassam ukoll il-ktejjeb ejjew nitolbu fid-djar kollha Għawċin infakru sabiex jintuża ħalli nkomplu wkoll l-iżżar tagħna indaħluhom f'din l-iskola ta' talb ta' Ġesu. U dan qed nagħmluh ukoll permezz tal-lezzju divina ta' kull nhar ta' Ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija hawnhekk minn Tapinu bl-ispjega mid-diversi Biblisti. Infakru wkoll li bħala parti mill-pjan pastorali din il-ġimgħa li ġejja jew aħjar il-ġimgħa ta' wara propju fis-16 u fis-17 ta' frar hawnhekk f'Tapinu ikun hawn qudies mill-isqof fis-6:30 ta' filgħaxija għal ġenituri u t-tfal l-ewwel tqarbina u mbagħad tal-griżma tal-isqof fejn isir ukoll it-tiġdid tal-wedjiet tal-Magħmudija. Dak kollox għallejna mis-Santwarju Tapinu, grazzi li kontu magħna, nfakrukom li tistgħu terġgħu issegwu din il-lezzju divina u anki l-oħrajn ta' qabilha tfittxuhom fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex. Grazzi wkoll lil Shake Television u UTV kif ukoll ir-Radio Marija illi ixandru f'ħinijiet oħra dawn il-lezzju divina. Min qalbna nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla tajba.